Propjament ma kelli l-ebda dejja biex nagħmel foundation, u ħanajdek fil-qosor, darba sirt naf bil-Richmond Foundation, incidentally jisimha Richmond għax minn beda jgħidu la therapeutic communities, kienet bażata Richmond in Surrey, għalhekk Richmond Fellowship, konsil l-Ingilterra, u meta kien ħajlandja l-Ewropea, ġo Irlandja, u mort għal-briefcase, nara dar reklam ta' Richmond Foundation, li 1 in 7 or 1, they could get depression, insomma. X'sena tnajdu għaw? In 1990s. Okay. U pes li kien ħonna ħafna nies, aħna jaħdmu maħna. Kontna u meta jiġu jibatu ċertifikat backache, li dak ma stax. No doctor can diagnose a backache. Kont naf li jew għal-kaċċa ikunu, jew kella kollhom a psychological problem, ma jifilħux biex jiġu. So I think my first instinct or reaction to this advert kien, especially what can I do to improve productivity? Plus, il-mara kienet għadha kemm għamlet operazzjoni u kella depression, u dak iż-żmien ma kien hawn xejn, just Mount Carmel. U konna naraw nies jixtru l-pinnoli, jasra forsi għas kienu jaffordjaw, u forsi għas hemm bżonnhom, insomma, eccetera. U t-tieni darba nkun sejjer, immur ħabbat il-bib, u laqgħuni, insomma, u Mort fittixtom, Mort fittixtom, U kien hemm Dr. Edith Waldman niftakar, u mbagħad kienet laqatni ma' Ellie Jensen li għal-founder, u kellhom file fuq Malta, kien tala Abram Galja, Dionysio Mintov, il-fader. Ma dak iż-żmien naħseb kienu ma tantx kienu il-file ta' Malta ma tantx kien in a very good position. U Għalfejn tajtek? Għax dak iż-żmien konna għaddejjin daqsxejn minn periodi forsi turbolenti. Eżatti. Ma meta mort naħseb kienet konna ħadd inqaleb l-istorja għandi kun. Le, kienet inqalbet l-istorja, ġifieri. Anyway. U mbagħad kont mort għandhom, insomma, u għattilhom rajt xi u studenta biex tiġi għal Malta. Il-kont qed ngħid ħafna minna Maltin jaħsbu meta kien hemm International Organization x'ħajtuna mentri da biex ġibtaw, I paid for her, għatat t-toqot lokanda, għalti preferu għadet maħna d-dar, insomma, etc. U dawna l-organizzazzjoni jem ħafna Richmond fl-Australia, fl-India, dejjem through this person, because there's Richmond International. Pero ma nax naqsmu xej ma xuxin, u memx għajnuna, ġivnu mux ħajtuk xie flus. U daw kon ġibtawnek, insomma, u le, sorry, għet naqbez bitċa, għax qabel ma kon ġibta, kont intqajt, xie ma kellu jibda li għal namel xej, kont għajt ma ministru dak iż-żmien, u għatlu sma, iktbulhom il-daw, għatlu forsi tamlu xi ħaġa magħhom. U da għalli memx għalfej għanna. U dik għadejqitni. Alright, kaku għalliva ma mel xej, illu mux qed nitkellmu fuqha. U mbagħad ktibt itra, u ma nafxat fija, u that's it. But wara xi 6 xhur rċevejt risposta, can you give details of your project? Ejja ma galli l-ebda project. Mela fl-ittra xi ktibtilhom? Li dawna interessati li jagħmlu therapeutic, x'ismu fil-komunità, therapeutic, x'ismu halfway house fej mux daħlu ġol institution xaħġek, ma mux biex namela jien, biex nintroduċijom il-daw. U somma, ma jena mbat nimmen li daw l-affarijiet ikunu tkun miktuba lik, jien naħseb għax tkun xaħġa forsi bħali ma tantx toqgħod taħsibhom biex tagħmel xi ħaġa mental health mhux xi ħaġa sabiħa, ġifier issa tobu bil-kemm nistgħu nitkellmu. Niftakar darba morna president, xoħd iseminu, u bintat najdlu, għalli mux ħajam u nsemmu xej fuq daw l-affarijiet, xini.
tkazajt. L-ewwel bejnietna fiex kienni mal-Leading Foundation. Ta' Josie. Pretend the president, you should be well briefed. Minġi kelmek, xamel, isma dak ek, da ħazim da mux tiġaw bħala tlu nemem ġeġ daka. They are in disability, not in mental, anyway. Bal għalli-speċi mux xaħjar ma nqodġ nitkelmu, għatlu jiva, insomma, anyway. Kienet it-tweġiba tiegħek għatlu hija Le, matlu xek. Insomma, let's leave that. It wasn't a very... Wejja l-biografija tiegħek di biex nitbuha fil-ktib. X'għatlu? Honestly, I don't remember x'għatlu, pero definitely ma kienx li naħbuha li dat qed tippromotja jekk anzi hemm stigma u da. Insomma, u mbagħad kont ktibt l-liċenzji ġibtaw Malta u hemmhekk introduċejta lil Lewis Gallia li kien Ministru tas-Saħħa dak iż-żmien. U da they liked it għax konna nidħlu l-Ewropa u naħseb kien hemm bżonn li jsir hemm li għamel f'dak il-ġismu u għamilna l-foundation tana 5,000 għax tista' tagħmel 5,000. Richmond Foundation, Richmond Fellowship kien isimha l-Ingilterra, il-gvern, it was a joint PPP, ġifieri, u aħna jikkonsibt xinies membri għażilthom jiena. U ġiet estabilita jekk. Ma mbagħad meta il-gvern għamel il-Voluntary Organization Act biex inkunu NGOs, il-gvern kellu jinqal għal barra. So I wrote to them, basically il-gvern u anka Richmond, somma Richmond barra ma kunu għamlu xej, kollox through me. U ġejna indipendenti, pero dika il-background. Issa l-ewwel stage kienet konna minna Villa Chelsea, it was a halfway house, u minn hemmhekk. Ma b'5,000 lira ma kontux se tixtru Villa Chelsea? L-għonet mux tajnija, dika għada tal-gvern u tajjenna għada in trust. Pero infaqna, dija u il-miraklu tal-ħobs. Rabi l-5,000 lira, infaqt 150,000 biex irranġajta. Infaqtom inti? Imma nġajtom kien hemm wieħed għamlinna kellu jagħti xi flus id-ditta tiegħi u da tlu għamilna x-xogħol. Tajtlu d-dejn barterjajt. Mbagħad id-ditta tiegħi tagħna tilhom isma' daka ħatitilfuhom. Però jiena nista' nħallaskom bil-mod il-mod. U ħallasthom bil-mod il-mod minn x'ismu ta' xtrajt id-dejn tiegħu. Anyway, u mbagħad tara pereżempju ir-rol ta' businessman da konna għamilna xi alterations sar u kena napplikaw il-MEPA. Jina da għan impiegaw il-staff, ma nistax noqgħod nistenna il-MEPA, jew planning authority kienet dak iż-żmien, u konna għamilna l-official opening, insomma, il-Prim Ministru da kollox, se sitt xhur wara. Jiġi envelope ta' xinu, il-permess tal-ħajja taj. Leba ġviri għal fuq tija għada mux bnejna jew xi ħaġa, però dak il-post mux ta' that was the first project. Umbat minn hemmhekk dew nħassu neċessità għax hekk inti ġejt hemmhekk for 1 year and tallimt to life skills again, u mort fil-komunità m'għandekx fejn toqgħod jew nkella għandek bżonn follow-up. Il-servizzi li bdejna nintroduċu ġew as a natural extension. Jew pereżempju għandek hostel, alright, għamilna hostel. Ma mbagħad inti għandek bżonn ix-xogħol. So we had job programm għal Job Plus. So ħafna x'isbu illum il-ġurnata għajn panajt wieta ġifieri għax da xorta il-baby tiegħek. Irtirajt, I stepped aside wara 30 years, ġifieri, organizzazzjoni b'saħħetha, mbord b'saħħtu llum il-ġurnata u direzzjoni tajba u led by tagħna l-staff they are under constant
ma tarax affarijiet sbieħ, ġifieri jekk tmur aħna għandna ma nafx kemm il-apartment, hostel, xi 5 hostels, programmi wieħed ta' tfal, with challenging behavior. Biżżejjed ngħid insomma hemm 120 impjegat full-time carers aw ġifieri staff, plus relievers or part-timers. So it is quite in terms of employment, we are ranked as, number 3 or xi ħaġa fil-NGO field, ġifieri. Fl-NGO field kollu, mhux fil-qasam ta' saħħa mentali. F'saħħa mentali m'hemm ħadd, aħna we're the only one, ġifieri. Issa s-sodisfazzjon tiegħi fejn qabel ħadd ma kien jitkellem fuq saħħa mentali, llum il-radio għaddej bir-reklami, bżal saħtek u mit-telefon, eċċetera, da konna nirranjaw ħaħna mbagħad il-gvern iddeċida li jagħmel il-linja u. U llum is-sodisfazzjon tiegħi li ġifieri dak il-gap tajjeb li fejn ma kien hemm xejn, it is being done. So anka jekk aħna nagħmlu affarijiet oħra, ġifieri we do research, we do counseling to prevent, taf hemm programm li jiġu impjegati minn ditti mingħajr ma l-employer ikun jaf. Jiġu up to 10 sessions magħna, tifhem. Fataħna il-ġimgħa d-dieħla jew ta' wara niltaqgħu ma' Daniela biex anke min jaħdem hawnhekk nissottoskrivu insomma għal din is-sistema. So yes, we've made a good headway u għalija sodisfazzjon kbir li sar xi ħaġa sajna barra Richmond u bat kont bdejt ukoll Malta Health Network, kont president tagħha for 10 years. X'kien di? Malta Health Network tħalt fiha bil-kappell ta' Richmond. A lot of NGOs in the health sector, daw tal-diabetes, whatever, diversi, not in mental health, in different, pero kulħadd għandu l-aġenda tiegħu. Ma mbagħad hemm ċertu areas komuni, cross-border directives, patients' rights, li dawna jaffettwaw il-kulħadd. U l-Ewropa ma tiddiljax with individuals, ikun hemm network. So we formed this network of about 40 NGOs. Wow. Tajjeb li għamil 10 years, but again, I stepped aside għax ma tistax l-għonet taf inti il-rol tiegħi li I get things going. But when they are going, I release. U barra minn dak kont anka fuq il-Community Chest Fund, fuq fizmin Mary Louise Preka. Kont parti mill-board? Supervisory board. Umbat kont anka fil-restoration di tal-Knisja ta' San Pawl, tal-Bell, dik l-Spire. Again, daw kolla associated, ġifieri, ma konċ infittxhom, ma konċ nista' nefitom, per eżempju, dik ta' San Pawl. Kien ħabib tiegħi li kien filantropist u jgħin Richmond tina per eżempju xi 25,000 fis-sena. U kien iċ-chairman ta' Restoration Martin Lenga għadu kemm għadda miskina u għadu kemm miet ftit ilu at the end of Decembru. U kien għalli ma tgħinix, se nista' ngħidlu le, jekk kien jgħinni. Mux għattejnu ġurġin u kollaborazzjoni. U bat spiċċajt insomma chairman tal-fundraising u da, so dejjem kont. Spiċċajt ta' għamal papa tijak fl-axħar, izek spiċċajt xorta ta' soċjalu għek maħafna. Dik li meta kont najdlu għed taħli ħafna żmien, għax daw għaffajt kont namlu waqt li kont għaddej mill-biznis, ġiviri tal-Prozan għaw tal-Richmond. Dak kien waqt li kont għadni naħdem. So kont jisni mux kont niddeja bil-missieri li għot jgħamil da xogħol, qed ngħid spiċċaj bħalu. Fl-aħħar mill-aħħar ma kienx proġett għal profit. Le, yes. Ma dak għalija sodisfazzjon legat kbir, meta tintaqa' ma' xi ħadd jew xi ħadd tirċievi xitra u jgħidlek thank you da jew you made my ikun hemm xi daqsxejn kritika dejjem tagħmel x'tagħmel ġifieri, però għalija, yes, li naħseb in terms of
bħala achievement dik għalija l-iktar li t-tieni pjaċir. Mela, tlaqna?